Il-medja stess tal-Partit Nazzjonalista żvela d-dettalji mid-diskors tal-Kap Nazzjonalista Bernard Grech sigħat qabel tkellem f'attività b'rabta ma' jum il-ħaddiem. Fi żvilupp ieħor mid-Dar Ċentrali li jkompli juri l-qasmit kbar li hemm fih dan il-Partit Nazzjonalista, sorsi spjegawlna kif ħaddiem ta' Net News ġie mqabbad minn numru ta' persuni sabiex jiżvela parti mid-diskors tal-Kap Bernard Grech sigħat qabel diskorsu. Dan permezz ta' artiklu fuq is-sit tal-aħbarijiet ta' Net News li ġie pubblikat ta' parsi biżball. Ftit minuti wara numru ta' persuni f'ħdan id-Dar Ċentrali għamlu kuntatt ma' dan l-istazzjon fejn spjegaw kif l-artiklu fil-fatt ma ġie pubblikat biżball xejn u kien intiż biss biex iħammar wiċċ it-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista u l-partit innifsu. Dan hekk kif l-artiklu kien jinkludi dak li se jgħid il-kap u li ma kienx hemm bil fuqu internament f'ħdan id-Dar Ċentrali peress li l-Partit Nazzjonalista m'għandux kredibilità fuq it-tnaqqis tat-taxxa u l-finanzi tal-pajjiż. Apparti minn hekk, is-sorsi tagħna qalulna hekk. Ara min se jemminna li se naqsu t-taxxa minn fuq il-part-time u l-overtime meta aħna fil-gvern lanqas konna kapaċi nħallsu tal-overtime lil ħaddiema tas-servizz pubbliku. L-istess sorsi spjegawna fis-sfond ta' dan id-diskwit intern numru ta' persuni għamlu kuntatt ma' ħaddiema f'dan Net News biex jiżvelaw dawn id-dettalji intiżi biex ħamru wiċċ il-Kap u l-Partit Nazzjonalista. Komplew jgħidulna kif il-kredibilta fuq l-ekonomija id zero. Fl-aħħar snin lanqas konna kapaċi noħorġu b'dokumenta qabel il-budget. Ħadd ma jħodna bis-serjetà fuq l-ekonomija. Intant l-istess sorsi kixfu wkoll l-għażla wara l-post li fiha l-Partit Nazzjonalista għażel jagħmel l-attività ta' jum il-ħaddiem. Wara li Karola Aquilina u Beppe Fenekadami kienu ordnaw lil Bernard Grech biex l-attività tal-lum issir quddiem l-Ambaxxata Amerikana għax kienu qed jittamaw li din se tagħlaq u Grech kien mistenni jagħmel diskors jieħ dwar dan sakemm l-istess ambaxxata kitbet l-allegazzjonijiet tagħhom. Issa li dak il-pjan fallilhom, Karol u Beppe daħlu weda dwar it-taxxa fl-istess diskors ta' Grech.